Ir-rivista Satar mhix l-unika pubblikazzjoni tal-Fondazzjoni li ġġib l-istess isem. F'din ir-rokna nagħtu titwila lil pubblikazzjoni oħra ta' din il-Fondazzjoni, pubblikazzjoni li tfittex li ġġeddet l-espressjoni narrattiva b'kollaborazzjoni mal-artist Dean Fenech. Meta għamilna ħsieb li jerġa' jibda s-Satar fl-2020 u anke qabel, għamilna sejħa għal min kien interessat li jkontribwixxi fis-Satar li pratikament tibqa' dejjem miftuħa x'aħna dejjem miftuħin għall-idea ġodda u min jikkontribwixxi fih. U konna interessati bla dubju f'xi storja tal-comics. Aħna s-Satar minn dejjem mindu beda iktar minn 50 sena ilu dejjem kien jinkludi fih xi storja jew iktar tal-comics pratikament tista' tgħid f'kull ħarġa. U mill-idejat li kellna u li rnexxielna niġbru, mill-ewwel kienet tispikka l-offerta, il-kontribuzzjoni ta' Dean Fenech. L-istil tal-istampi sabiħ, il-natura tal-istorja. U minn hemm nibtet l-idea li nibdew kull xahar ikollna din l-istorja bħala komik ta' studenti u għalliema fl-iskola li ovvjament l-udjenza prinċipali tas-Satar li huma tfal tal-iskola se jirrelataw magħha jew jidħku anke xi qablu ruħhom mas-sitwazzjoni proprju deskritta f'dik l-istorja. Jiena minn dejjem kont nikteb u mpinġi l-istejjer. U meta niltaqa' ma' sħabi dejjem nirrikortaw x'konna nagħmlu meta konna żgħar, l-iskola u l-praspar kollha li konna nagħmlu. Issa li jiena għalliem, sirt naf li anke l-għalliema jkollna il-praspar tagħna mhux biss weħedna fl-istaff, imma anke ġieli mal-istudenti. U meta smajt li s-Satar kien ħajjarġi joħroġ, kont ili żmien ngħid li nixtieq li l-comics tiegħi joħorġu fis-Satar, għax l-ewwel comics tiegħi bil-Malti rajthom ġo s-Satar stess meta jien kont student, għal dejjem kienet ix-xewqa tiegħi. U ħriġt l-idea li dawn l-istejjer tal-għalliema kemm tiegħi bħala jien għalliem u kemm jiena bħala student, nibda nagħmilhom ġo stejjer għat-tfal biex it-tfal ikunu jistgħu huma jaħdu piġri bihom għax jifakkarhom x'inhu jagħmlu huma, ma l-ġenituri tagħhom ukoll x'kienu jagħmlu huma kienu żgħar ukoll. Il-ktieb jismu l-għalliema u l-istudenti tal-kulleġġ San Xaħat u l-istejjer huma kollha sejjer qosra dwar grupp ta' studenti u għalliema ġo din il-kulleġġ fit-Tizju li bbażat daqsxejn dwar il-Liċew Michelangelo Vassalli fejn kont immur jiena u wkoll bbażat fuq diversi skejjel fejn għallimt jien ukoll. Dan huwa comic book, allura inti għandek l-istampi u l-kliem li jaqdu storja sħiħa. Tista' tagħmel comics mingħajr kliem, imma comics mingħajr stampi ma jkunx comic. Allura bekk inti tuża l-kliem biex tiddeskrivi x'inhu ma jgħidu u actually x'inhu ma jagħmlu inti tiddeskriv permezz ta' tpinġija. Il-kitba nibda bl-idea tal-istejjer, imbagħad nikteb l-scripts u nibagħthom l-editur biex u jqedet jaħħom li jirranġa li d-diskors jitini xi affarijiet li forsi nista' nirranġaw jew niċċaraw. Mbagħad nibda niskeċċja, mbagħad impinġi il-full pages bil-lapes, mbagħad ngħaddihom blinka u mbagħad niskanja u komplement kollu bil-Photoshop. Jiġifieri il-kulur u ndaħħal il-kliem, speech bubbles, sound effects u affarijiet hekk. Huwa importanti ħafna li t-tfal u l-qarrejja Maltin inlaqgħuhom ma' kwalunkwe tip ta' letteratura. Fondazzjoni Satar illum il-ġurnata ħarġet dan il-ktieb tal-comics tal-għalliema u l-istudenti tal-Kulleġġ San Xaħat li fih ġabra ta' comics li tiġaderu fir-rivista Satar li bniedem jista' jirċievi kull xahar, imma wkoll fih daqs nofsu li huwa comics ġodda maħruġin mill-istess awtur u illustratur Dean Fenech. Huwa importanti li jibqa' jkun hawn pubblikazzjonijiet ta' dan it-tip għax il-comics huma effettivi ħafna meta jiġu biex iwasslu storja lil qarrej.
u anki meta tiġi biex tippreżenta l-lingwa lill-qarrej għax qed tippreżenta ilu b'mod interessanti, sabiħ u qed tgħinu bl-istampi kważi anke tgħinu billi jekk ma jifhem xi ħaġa li s-soltu forsi jkollu jmur fittixha f'dizzjonarju jew joħodha mis-sens, l-istampa tkun qed tgħinu ħafna biex jifhem. Għalhekk pubblikazzjoni bħal din u oħrajn bħala huma importanti ħafna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.